Illum se naqralkom ktieb, imma propju dawk il-kodba li ma jmutu qatt. Fil-fatt illum ħanendilkom u naqralkom episodju u silta mill-ktieb Ħolm tal-Miliet tal-awtur tagħna Trevor Zara, li minkejja li jismu Ħolm tal-Miliet ngħidha li jiena inħobb naqbdu kultant tul is-sena u naqra ftit fih u narġa' niftakar ftit ukoll fit-tfuliti. Imma ħanibda ħalli ma naħlix ħin. Jismu Aktar Disgrazzi. Tlaqna ħanibdew. Ejja lel, issa għandna iktar minn nofsa lesta? Kien qed jgħidlu missieru bil-mazz tal-karti fidu. Leli kien mimli ħeġġa biex ifittex jitgħallem il-priedka tal-miliet bl-amment. Tassew li l-miliet kienet jonqsu ftit, iżda Leli kellu 700 sena sa ma jkun tgħallem il-priedka kollha u jkun jista' jgħidha mill-bidu sal-aħħar bla skossi. Kien hemm xi żewġ versi li kien għadu qed jitfixkilhom u donnu aktar ma jiffissa fuqhom iktar kien qiegħed igerfixhom flimkien. Tinkwetax, kien ta' kull darba jtennilu missieru. Il-kappillan qalilna li moħbi fil-pulptu se jkun hemm Salvino ta' Kelina biex jekk titfixkel jgħinek hu. Imma Leli xorta ma kienx kuntent, il-bravura tkun jekk jgħid il-priedka bla ma qatt jitfixkel u mhux jekk joqgħod jgħinu Salvino ta' Kelina. Rid joħroġ ta' raġel, wara kollox dan kien ċans ta' darba. Qatt f'omru ma se jkun jista' jagħmel priedka oħra. Missieru ittieħed mill-ħeġġa ta' ibnu. Il-priedka kien qed jitgħallimha bl-amment huwa wkoll. Fil-fatt kien qed jiskanta bih innifsu. Meta kien għadu żgħir, qatt ma seta' jdaħħal vers ġo moħħu. Meta fl-iskola kienu jġeluhom jitgħallmu xi poeżija bl-amment, Missier Leli kien dejjem jispiċċa jikkupja għal xi 4 darbiet u xorta jibqa' ma jafix. Issa però li sar raġel moħħu kien donnu nfetaħ u dik l-imbirka ta' priedka kien tgħallimha ma' Leli kelma b'kelma. Nitla u nagħmilha jien, kien jibda jinkil il-Leli meta jarah se jerġa' jitfixkel f'dawk l-imbierka żewġ versi. Murarak bl-ispillizza kienet taqbeshom Leli minn fuq il-pultruna, duna l-wiċċ kassar tarax. Father Louis kien ikompli Leli jitħakkem jiflaħ. Il-priedka ta' Leli dik is-sena kienet ġabet fil-familja ferħ ġdid. Tal-inqas kienu se jmorru għall-quddiesa ta' nofs il-lejl. Min jafu x'għalhekk il-kappillan kien għażel lil Leli. Tajt il-kappillan kien jaf bil-mabruda kien jintlaqa l-miliet ġol-familja tagħhom. U meta jaqbad jaħseb dwar dan, Missier Leli kien iħossu ħati. Ma messux ħalla l-bruda tirkeb lilu wkoll. Ommu missieru lilu ma rabbewx hekk. Ma li żewweġ lilhom Leli kien messu tajrila minn moħħa dawk il-ħafna ħmerijiet li kienet wedbitilha bihom omma. Għaliex wara da snin kollha għandhom jibqgħu iħarsu bistmerrija lejn il-miliet sempliċement minħabba disgrazzi li ġraw sena ilu. Li moddi għadda u mar, miet u ntesa. Tassew li kienu kombinazzjonijiet strambi ma kienu ħoss li l-imġiba tagħhom kienet aktar qed tiġbed sħab iswed fuq rashom. Il-priedka ta' Leli forsi kienet se tbaxxaq tieqa ċkejkna. Għalhekk għal nhar il-miliet Missier Leli ħajjar lil martu biex imorru jieklu f'xi lukanda. Għall-ewwel bdiet gerger li m'għandix tilbes, iżda meta qalilha li jixtrila libsa ta' barra bħala rigal tal-miliet, Rosina tbissmet u aċċettat. Aħna wkoll nistgħu nofrulu d-deb bħal maġi, beda jtenna Leli. Erġajt koppi, qabes missieru, erġajt fixkilt fil-biċċa tal-ewwel, dik diġà għedta, intrittejt. Aħna wkoll nistgħu nferħu lill-oħrajn. Uff, ħej nefaħ Leli, dil-biċċa kull darba tgerfixni, aħjar ngħid lill-kappillan jibdilha. In-nanna Franġiska ma kellix nuċċali, għajnejha kienu ċari, u għalkemm l-etin kienu tpaħħbħu u tkemxu, il-vista tagħha kienet għadha perfetta. Leli kien jieħu gost joqgħod jara tikteb litri li Tiju George, kienet tiktiblu fuq karti tal-ajru.
u għat li dawn kienu ċelesti bla rigi bxejn. In-nanna kienet tikteb dritt u rqiq u tibqa' żomm il-vers orizzontali sa tmiem il-karta. Hija u tbilli l-pinna ġol klamar, in-nanna kienet tross xuftiha flimkien u tammex għajniha, donna xi mħallef qed jikteb is-sentenzi. Isa qegħdin naraw in-nanna f'dal kapitlu wkoll. Però l-biċċa li qed tinteressani hija din meta qal. Ġraw disgrazzji u bekk għandhom il-bruda għall-miliet. Imma sewwa sew fuq li ma disgrazzi qegħdin jitkellmu, jiena sa frattant ħankompli naqra ħanar naqgħa x'jiġri sewwa.